Inselmu lilkom li ninsabu magħna għal din il-konferenza tal-aħbarijiet, inselmu lilkom ukoll li qegħdin isseguna permezz tal-mezzi soċjali, tal-Gvern, tal-Knisja, anke wkoll il-paġna uffiċjali taż-żjara tal-Papa f'Malta li mistennija tibda issa f'inqas minn hawn u 48 siegħa oħra. Nhar is-Sibt li ġej 2 u l-Ħadd 3 ta' April. Madwar xahar u nofs ilu l-Eċċellenza tiegħu, il-Nunzju Apostoliku għal Malta, l-Eċċellenza tiegħu Alessandro Derico, fil-festa tal-Apostlu San Pawl nhar l-10 ta' Frar sena 2022 ġie mħabbar b'mod uffiċjali illi l-Quddusija tiegħu Papa Franġisku se jagħmel żjara ġewwa Malta u anke wkoll fil-gżira ta' Tletolijiet Fawdex. Minn dakinhar law telqet ħidma sfiqa kemm bejn il-Gvern kif ukoll il-Knisja flimkien ma' delegazzjoni min-naħa tal-Vatikan. Immedjatament ġew imwafqa żewġ kumitati. Kumitat min-naħa tal-Gvern li qed nara ħafna membri li huma parti minn dan l-istess kumitat, l-entitajiet pratikament kważi kollha, il-forzi tal-ordni, diversi dipartimenti tal-Gvern li flimkien saru preparazzjonijiet kbar għal din iż-żjara hekk importanti anke wkoll imwaqqaf kumitat min-naħa tal-Knisja Maltija sabiex flimkien kemm il-Gvern kif ukoll il-Knisja jippreparaw tant tajjeb għal din iż-żjara ta' nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej. L-ewwel qed ninsabu f'dan iċ-ċentru tal-midja illi proprju qegħdin inżanżnu f'dan il-ħin fejn minn issa sa nhar il-Ħadd li ġej se jkun qed jilqa' fih numru ta' ġurnalisti kemm internazzjonali kif ukoll ġurnalisti madwar Malta, allura ġurnalisti Maltin. Irrid ngħid li n-numru ta' ġurnalisti se jkun qed jiġi minn barra jammonta għal 300 ġurnalist. U allura hawnhekk wieħed jifhem l-importanza li ż-żjara tal-Qudusija tiegħu l-Papa għandha u kemm hija relevanti għal Gżejjer Maltin. 80 ġurnalist minn daw it-300 huma ġurnalisti li jakkumpanjaw il-Papa fiż-żjarat illi ikollu. Numru tal-laqat saru estensivi li fihom saret ħidma konġunta kif diġà għedt bejn il-Knisja u l-Gvern, l-ewwel laqat li bdew fin-Nunzjatura u allura minn hawnhekk irid nirringrazzja lill-Nunzju Apostoliku għal kollaborazzjoni sħiħa li sibna min-naħa tiegħu anke wkoll flimkien mad-delegazzjoni min-naħa tal-Vatikan, numru tal-laqat sigħat twal sabiex fl-aħħar mill-aħħar ingawdu l-frott il-ħidma li saret tul dawn l-aħħar 6 ġimgħat naraw il-frott tagħha jinqata' matul is-sigħat illi ġejjin. F'Malta nhar it-tnejn illi għadda diġà waslu numru ta' delegati min-naħa ta' delegazzjoni tal-Vatikan li issa jibqgħu Malta u pratikament jingħaqdu ma' numru kbir ta' delegati oħra min-naħa tal-Vatikan li se jkunu jaslu Malta nhar is-Sibt li ġej flimkien mal-Qdusija tiegħu il-Papa. Bħala pajjiż minn dejjem kellna xorti illi fostna jiġu bħala pajjiż minn dejjem kellna xorti li fostna nilqgħu diversi żjarat statali. Ta' nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej hija waħda minnhom, imma hija partikolari għaliex huwa onur kemm għall-Gvern Malti kif ukoll għan-naħa tal-Knisja illi nilqgħu fostna żjara bħal-mija dik ta' Papa. L-aħħar Papa li ġie Malta kien il-Papa Benedittu 16 illi ġie Malta madwar 12 il-sena ilu. U allura ninsabu ferħana, irrid ngħid li issa ninsabu eċitati sabiex il-ħidma li flimkien għamilna tul dan l-aħħar sigħat narawha titwettaq fis-sigħat li ġejjin anke wkoll nittamaw illi dak kollu hemm preparat imur b'suċċess bħalma dejjem ġew organizzati ż-żjarat tal-Papa f'Malta. U bla dubju ta' xejn l-istennija hija fost il-poplu Malti għaliex anke aħna nħossu li l-istennija tal-Qudusija tiegħu l-Papa Franġisku hawnhekk ġewwa Malta issa tinsab fuq ix-xwieg biex nhar is-Sibt fl-10 ta' filgħodu naraw l-ajruplan nieżel bil-Qudusija tiegħu Papa Franġisku anke wkoll bid-delegazzjoni li mistennija tasal nhar is-Sibt li ġej fl-10 ta' filgħodu. Ħanħalli f'idej l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Isqof Joseph Gallia Kurmisa biex jagħmel l-introduzzjoni minn ħadd tiegħu wkoll. Grazzi, nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom. Aħna huwa afferħ kbir illi nhar is-Sibt se nilqgħu fostna Qudusija tiegħu Papa Franġisku. Dan il-vjaġġ apostoliku tiegħu f'Malta u Għawdex l-ewwel pjan kien sentej ilu.
imma mbagħad ħabba il-pandemija tal-COVID kellu jiġi post u għalhekk issa ninsabu tassew lesti biex nilqgħu b'entużjażmu u ferħ il-Papa. Issa li wasalnek viċin ta' din il-ġurnata, nixtieq nirringrazzja ħafna dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qegħdin jagħtu s-sem tagħhom f'tant oqsma differenti biex kollox jimxi ħarir. Il-Kumitat Organizzattiv ta' tal-Istat li jinkludi tant nies fuq oqsma differenti kif semmaron, Kumitat Organizzattiv minn tal-Knisja, Delegazzjoni tal-Vatikan, u nixtieq ngħid li Papa Franġisku nhar l-Erbgħa li għadda propju wkoll irringrazzja fl-udjenza ġenerali il dawk kollha li qegħdi ħabbirku biex iħejju għal din iż-żjara. Allura ħafna wkoll minn dawk preżenti hawnhekk irringrazzjakom il-Papa. Il-Papa spjega li hu ġej Malta pellegrin fuq il-passi tal-Apostlu Pawlu li hawn ġie milquh biħlewa li mabħara wara li sofra in-nawfraġġju fil-baħar u jivvjaġġa lejn Ruma. Fil-fatt din hija t-tema ta' żjara tal-Papa meħuda mill-Atti tal-Apostli ġabu ruħhom magħna biħlewa li mabħala. Jgħid tal-Maltin dak iż-żmien meta wasal San Pawl u aħna rridu nerġgħu niftakru f'dan u allura nenfasizzaw speċjalment din il-poplu li jilqa', il-Knisja li tilqa' din l-akkoljenza bħalma kellhom San Pawlu sħabu tant snin ilu. Il-Papa qal li dan il-vjaġġ apostoliku se jkun għalih okkażjoni ħalli ngħid x'edi fittexu fih dal-vjaġġ biex jerġa' lura lejn tax-xandir tal-Vanġelu qal u biex insir naf personalment komunità nisranija bi-storja millenarja u ħajja biex niltaqa' man-nies ta' pajjiż li jinsab fil-qalba tal-Mediterran u fin-nofsinhar tal-kontinent Ewropew. Illum iżjed minn qatt qabel impenjat biex jilqa' tant ħutna li qed ifittxu kenn. U għalhekk aħna nixtiequ ħafna li nappellaw biex nilqgħu lill-Papa b'entużjażmu il-preżenza tiegħu fostna għalina ovvjament il-Knisja naraw fil-Papa l-Vigajru ta' Kristu li bil-kelma tiegħu iwassal messaġġ ta' inkoraġġiment tal-ħajja tal-fidi tagħna, messaġġ ta' tama għal l-isfidi kollha li naffaċċjaw u messaġġ ta' mħabba u għoża għal kull bniedem b'mod partikolari għal dawk li qed ibatu. U għalhekk nixtiequ nħeġġu l-Maltin kollha biex nilqgħu b'entużjażmu l-Papa minn kull fejn jgħaddi, nagħmlulu festa sabiħa, nuruh l-imħabba ġenwina tagħna u jkollna wkoll widnejna u qalbna miftuħin għall-messaġġ tiegħu. Meta l-Papa jitkellem kull fejn imur u anki meta jitkellem minn Ruma dejjem jara iwassal messaġġ li tant jolqot il-ħajja tal-bniedem. U aħna ċerti li dak li se jgħidlilna wkoll Malta fil-mumenti li se jkollu fid-diskorsi u emilji li se jkollu hawnhekk u se jkunu tajnuna għalina biex nistgħu ngħixu il-valuri umani li jibnuna bħala soċjetà, jgħinuna nagħmlu l-għażliet tajba u ngħixu bħala aħwa u liet tal-istess missier. Se naraw naqra l-programm Ekku, nagħtu ħarsa lejn il-programm b'mod fid-dettall ta' dak li hemm imħejji li seħħ matul il-jumejn li Papa Franġisku se jkun qiegħed f'Malta u anke wkoll kif diġà għedna se jkun qiegħed iżur Għawdex. Il-mawra tal-Papa tibda fit-8:30 ta' filgħodu nhar is-Sibt li ġej, 2 ta' April, hekk kif titjira mill-Ajruport Internazzjonali ta' Ruma, preċiżament Fiumicino, titlaq mill-Italja biex tasal Malta fl-10 ta' filgħodu. Allura fl-10 il-Qudussija tiegħu Papa Franġisku jasal fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Mill-ewwel issib tilqgħu iċ-ċerimonja tal-merħba illi fiha se jkunu qegħdin jieħdu sehem l-istakkament tal-Forzi Armati ta' Malta mill-qoħ mill-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, Dr. George Vella, flimkien mas-Sinjura tiegħu ukoll il-Prim Ministru ta' Malta, l-Onorevoli Prim Ministru Robert Abela u s-Sinjura tiegħu flimkien mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Minn hemmhekk
jitlaq il-Papa flimkien mad-delegazzjoni kollha li se tasal Malta sabiex fil-11:10 ta' filgħodu jibda żjara ta' korteżija lill-President ta' Repubblika fis-sala tal-Ambaxxaturi tal-Palazz tal-Gran Mastru il-Belt Valletta. Hemmhekk ikollu laqa mal-President ta' Malta, laqa oħra mal-Prim Ministru u kif edna laqa mal-ewwel awtoritajiet tal-pajjiż u l-korp diplomatiku fis-sala tal-Gran Kunsill. Minn hemmhekk fl-aħħar parti ta' din iċ-ċerimonja il-Papa Franġisku flimkien mal-President u l-Prim Ministru joħorġu fil-Gallerija tal-Palazz sabiex isellmu lil dawk preżenti fi Pjazza San George. Minn hemmhekk kif tispiċċa ċ-ċerimonja u l-laqat li Papa Franġisku se jkollu fil-palazz għal-ħabta tal-kwarta jitlaq mill-Belt Valletta u jasal għall-ewwel darba fil-lokalità ta' Rabat, preċiżament fin-Nunzjatura, fejn il-Papa se jkun qed joqgħod matul il-ġurnata tas-Sibt u l-lejl allura ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd illi ġej. Għal-ħabta ta' 3:30 il-qdusija tiegħu il-Papa jitlaq minn Rabat sabiex jinżel lejn il-Port il-Kbir. Hemmhekk se tkun qiegħda tistennih festa kbira li hemm imħejja u preparata. Se jkun qed jaqbad il-katamaran Maria Dolores tal-kumpanija Virtu Ferries li dan jitlaq il-vjaġġ għal ħabta tal-4:10 ta' wara nofsinhar fejn hemmhekk se jkun qed isellem lil dawk miġbura li se jkunu qegħdin jilqgħuh madwar it-toroq tal-Belt Valletta u anke wkoll allura l-poplu Malti se jkun qed isellem ukoll lilu permezz tal-ċerimonja sabiħa festa sabiħa li se jkun qed jingħata. Irid ngħid li l-katamaran joħroġ mit-terminal tal-Virtu Ferries però madankollu se jkun qed jersaq lejn qrib ix-xatt tal-Belt Valletta, tal-Isla u anke wkoll tal-Birgu. Forsi huma dawk li l-bieraħ lemħu il-katamaran li se jkun qed jivvjaġġa bih il-Papa salpa fil-Port il-Kbir fejn kienu qegħdin jiġu mħejja l-aħħar preparamenti. U allura l-appelli tiegħi hawnhekk sabiex nhar is-Sibt li ġej mit-3:30 ta' filgħaxija ta' wara nofsinhar il quddiem il-poplu jinġabar lejn it-toroq tal-Belt Valletta, l-Isla anke wkoll il-Birgu sabiex ikun jista' viżwalment jara il-Papa. Se tkun qiegħda tingħata wkoll tislima permezz ta' 21 tir mill-barrakka propju t'isfel, preċiżament mis-Saluting Battery. Il-Papa jasal Għawdex għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar, fejn hemmhekk se jkun qed jintlaqa mill-poplu Għawċi fit-triqtu lejn il-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex se jkunu qegħdin jilqgħuh numru ta' festi sbieħ li l-poplu Għawċi se jkun qed jagħti merħba lill-Papa fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Il-liturġija propju f'Għawdex tibda l-ħabta tal-5:30 fejn se tkun qiegħda ssir laqgħa ta' talb fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex. Hemmhekk se jkun qed jintlaqa mill-isqof ta' Għawdex ukoll. Lura lejn Malta il-vapur din id-darba bil-Gozo Channel bil-bastiment ta' Pinu se jkun qed jitlaq mill-Imġar, mill-port tal-Imġar għal ħabta tas-7:15 ta' filgħaxija biex mill-Imġar immorru ċ-Ċirkewwa u allura hemmhekk mistenni li l-qdusija tiegħu Papa Franġisku jasal għal ħabta tas-7:15 ta' filgħaxija fil-port taċ-Ċirkewwa. Minn hemmhekk il-trasferiment jibqa' sejjer lejn in-Nunzjatura Apostolika. Semmejt il-Port il-Kbir u minn hawnhekk irrid nappella sabiex dawk kollha li huma dilettanti rrid ngħid tal-baħar huma mistiedna sabiex jakkumpanjaw il-qdusija tiegħu Papa Franġisku ġewwa il-Port il-Kbir. U allura minn hawnhekk l-appelli tagħna sabiex dawk li għandhom dajes anke wkoll illum f'dan il-ħin qiegħda ssir ir-regatta l-appelli tagħna sabiex il-klabs ta' regatta anke dawk li għandhom id-dajes joħorġu flimkien fil-Port il-Kbir dejjem taħt is-supervizjoni kemm tal-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll min-naħa ta' Transport Malta sabiex l-ewwel nett tinżamm żona separata minn mal-katamaran, però l-appelli tagħna illi ikun hemm festa sabiħa ġewwa il-Port il-Kbir allura kulħadd huwa mistieden li jattendi għal din l-attività. L-għada l-ħadd 3 ta' April
il-Papa sejjer ibakkar kmieni għaliex fit-8:15 ta' filgħodu il-dusija tiegħu Papa Franġisku jitlaq minn nunzjatura fejn l-ewwel appuntament sejjer ikun fil-Grotta ta' San Pawl, preċiżament fil-Bażilika ta' San Pawl ir-Rabat. Hemmhekk se jkun qed jinżel fil-grotta, preċiżament wara jidħol fil-Bażilika ta' San Pawl u allura wkoll ikun qed jiltaqa' ma' diversi pellegrini, però dwar dan u aktar inħalli fidej l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Josqof sabiex jagħti aktar dettalji dwar dan. Minn hemmhekk se nkunu qegħdin immorru lejn il-Fossos tal-Florjana fejn se tkun qiegħda tiġi ċċelebrata qudiesa li tibda għall-ħabta tal-10:15 ta' filgħodu nhar il-Ħadd 3 ta' April. Immedjatament li tispiċċa l-quddies għall-ħabta tal-5 il-quddies tispiċċa l-ħabta ta' nofsinhar fejn fil-kwarta mbagħad il-Papa jerġa' jitla' għall-aħħar darba lejn in-Nunzjatura fir-Rabat biex fl-4:15 ta' wara nofsinhar jitlaq minn Nunzjatura sabiex imur fil-laboratorju tal-Paċi Ġwanni Pawlu f'Ħalfar, fejn hemmhekk se jkollu laqgħa mal-immigranti. Fis-6 neqsin 10 mbagħad il-dusija tiegħu Papa Franġisku jasal għall-aħħar darba fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn titira minn Malta permezz tal-linja nazzjonali ta' Malta l-Air Malta titlaq għall-ħabta tas-6:15 lejn Ruma u mbagħad il-Papa jasal Ruma fit-8:20 ta' filgħaxija. Dak huwa il-programm fid-dettall li l-Papa se jkun qed jagħmel fil-żjara pastorali tiegħu nhar is-Sibt u l-Ħadd 3 ta' April. Nispjega naqra wkoll min-naħa tal-attivitajiet li se jagħmel reliġjużi l-Papa. Ftafu fi ftit sigħat li se jdumaw se jagħmel ħafna u prattikament dawn huma għażliet tiegħu, għażla tal-Papa stess. Jiġifieri taf inti nistgħu nagħmlu ħafna attivitajiet u n-nies jiġu bil-qalb. Imma allura il-ftehim kien illi jsiru l-ewwel immur Għawdex fejn jkun hemm fis-Santwarju ta' Pinu, quddiem is-Santwarju ta' Pinu jkun hemm laqgħa ta' talb, jkun hemm xi testimonjanzi mbagħad talb u l-Papa wkoll jagħti l-messaġġ tiegħu hemmhekk. Qabel ukoll se jidħol fil-Knisja fil-Bażilika fis-Santwarju ta' Pinu u hemmhekk jkun jista' jiltaqa' wkoll ma' numru ta' nies illi ġejjin minn oqsma differenti ta' ħidma soċjali tal-Knisja f'Għawdex. Meta il-Ħadd imur fil-Grotta ta' San Pawl minn hemmhekk se jagħmel ukoll talba speċjali illi anki tesprimi il-rabta mat-tema illi għandna għal din iż-żjara kif ukoll ma l-importanza kbira tal-miġja ta' San Pawl fostna. Kif nafu l-Grotta ta' San Pawl dejjem kienet il-post fejn il-papid differenti marru u talbu hemmhekk ukoll se jixel xema apposta li tibqa' tifkira ta' din iż-żjara tiegħu fil-grotta. Wara il-grotta kif jitla fuq se jiltaqa' mal-rappreżentanti ta' knejjes u komunitajiet insara ta' denominazzjonijiet differenti li qegħdin hawn Malta wkoll li kemm il-darba jattendu anke għal attivitajiet organizzaw anke bħala knisja jew niltaqgħu flimkien u hemmhekk il-Papa se jiltaqa' magħhom u mbagħad jgħaddi għal Bażilika ta' San Pawl fejn jiltaqa' f'ħin qasir dan kif qed ngħidu billi il-ħin kollu huwa ristrett allura dawn l-attivitajiet huma kollha f'ħin qasir ħafna. Ma jiltaqa' fil-Bażilika ta' San Pawl ma' diversi nies illi ġejjin minn oqsma differenti ta' ħidma soċjali tal-Knisja jew fis-soċjetà. Pereżempju mid-Dar ta' Providenza, minn Fondazzjoni Sebħ, minn Djar Bjorn, biex insemmi eżempju, il-Caritas. U il-Papa hemmhekk ikollu ċans anki jgħid talba magħhom iberikhom u anki jgħaddi minn fosthom. Minn hemmhekk imbagħad jinżel lejn il-Fossos tal-Furjana l-attività biex ngħidlek prinċipali għaliex hemmhekk hija miftuħa għal kulħadd
U fil-Fossos tal-Furjana jkollu jippresidi l-quddiesa li għaliha si jipparteċipaw mijiet anki ta' saċerdoti u reliġjużi u anki kien hemm is-sistema anki ta' booking għal sit fuq il-Fossos kien hemm 12,000 mill-inqas ma' oħrajn fuq il-waiting list li applikaw biex ikunu hemmhekk fuq il-Fossos li hija ħaġa sabiħa ħafna u mill-ewwel kien hemm anki din dan ir-rispons qawwi mill-bidu. Hemmhekk u jagħmel jiċċelebra l-quddiesa jagħti wkoll il-messaġġ tiegħu fl-omelija fil-quddiesa wara mbagħad jgħid ukoll l-Angelus hemmhekk talment dan ikunu trasmessi anki bħal kunnar taħat l-Angelus tkun trasmess mad-dinja kollha fejn jagħti wkoll il-messaġġ tiegħu u hemmhekk jiltaqgħu wkoll qabel jitlaq lejn in-nunzjatura isellem lil provinċjali tal-ordnijiet u l-kongregazzjonijiet reliġjużi. Imbagħad meta wara l-ofsinhar jitlaq mill-nunzjatura l-aħħar attività hija fil-Laboratorju tal-Paċi Ġwanni 23 ħalfar, hemmhekk il-Papa jiltaqa' mal-migranti fejn ikollu anki ġiex esperjenzi, testimonjanzi u mbagħad jagħti wkoll il-messaġġ u it-talba tiegħu hemmhekk u l-barka tiegħu. U mbagħad minn hemm naturalment għall-ajruport. Ma l-idea hija li ikun hemm okkażjonijiet kemm Malta kif ukoll Fawdex miftuħin għal kulħadd b'enfasi partikolari kif taraw fuq ħidma soċjali u l-qasam soċjali, għax il-Papa dejjem enfasizza dak id-djakonija u hemm din l-enfasi wkoll biex ngħidlek fiż-żjara kollha. Naħseb li bisaħat hekk però nistgħu niltaqgħu l-koll almenu il-Papa f'xi mument jew ieħor narawh il-koll. U l-ħsieb tagħna huwa li kull minn fejn jgħaddi anki parroċċi u knejjes oħra ikun hemm anki t-tislima bil-qniepen il-Papa parti dik in-nhar li jasal fil-ħin li jasal eżatti fl-10 ta' filgħodu u anki meta jitlaq imma anki fil-mumenti li għaddi minn diversi lokalitajiet ikun hemm din it-tislima qed ngħidu bil-qniepen fil-każ tal-knejjes tagħna u anki aħna nħeġġu ħafna lin-nies ukoll biex isellmulu. Naturalment, huwa importanti wkoll nies ikunu jafu li jekk se jgħaddi mhux biex jieqaf f'kull post ma jistax jieqaf f'dil parroċċa jaqaf anki jekk fi triqtu se jgħaddi minn hemmhekk. Imma fl-istess waqt hija ħaġa sabiħa ħafna illi ikun hemm in-nies li isellmulu jaraw ħaddej. Ekku minna ħatana ħad naħsib ukoll li flimkien mal-Kunsill Lokali, flimkien ma' diversi jaqdiet kif qed jgħid tajjeb Monsignor Isqof daw l-qdiet ħadu ħsieb ukoll li jarmaw diversi toroq madwar il-pajjiż kollu allura fil-ħin li ġej se tibdew titlu aktar fl-atmosfera ta' din iż-żjara. Rid ngħid ukoll li fl-aħħar sigħat waslu Malta 3 vetturi li se jkun qed juża d-dussija tiegħu Papa Franġisku. Waslu Malta 2 Pope Mobiles li se jkunu qegħdin jintużaw it-tnejn li huma kif ukoll il-karozza uffiċjali li se jkun qed juża Papa Franġisku li pratikament hija l-karozza li juża ġewwa l-Italja. Bosta huma dawk li qegħdin isaqsuna fejn ħanaraw il-Papa u minn fejn se jgħaddi l-Papa. U allura fil-ħin li ġej se nkun qed inwassilkom din l-informazzjoni. Ir-rotta numru 1, l-ewwel rotta li se jkun qed jidħol fis-seħħ b'mod immedjat kif il-kontingent kollu mill-Vatikan jasal il-ħin tatlu mill-ajruport huwa l-ħabta tal-10:15 fejn minn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jkun qed jitlaq lejn il-Belt Valletta. U r-rotta hija kif ġej. Jitlaq mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, jgħaddi għal triq il-Kunsill tal-Ewropa, jiġbed lejn ir-roundabout ta' Santa Lucia, jinżel lejn Aldomoro, triq Diċembru 13 bla tal-Bajda triq nazzjonali. Din l-ewwel
rotta se tkun qiegħda ssir bil-karozza uffiċjali biex minn hawnhekk il qudiem il-Papa jibdel għal Pope Mobile sabiex jgħaddi minn triq Sant'Anna, Monument tal-Gwerra, triq l-assedju l-kbir, City Gate jidħol triq Repubblika, Pjazza San George għal Palazz tal-President. Dik hija rotta numru 1. Rotta numru 2 tkun dik bejn il-Palazz tal-President il-Belt Annunzjatura fir-Rabat. Jerġa' joħroġ l-istess bil-Pope Mobile u allura jgħaddi minn Pjazza San George, triq Repubblika, City Gate, King Edward Street, triq l-assedju l-kbir, jgħaddi fejn il-Monument tal-Gwerra, jgħaddi għal triq Sant'Anna u hawnhekk mill-ġdid terġa' ssir il-bidla għal karozza uffiċjali sabiex jgħaddi triq Diċembru 13, Marsa Hamrun Bypass, Imrieħel Bypass, Central Link, Saqajja Hill, triq Nikola Sawra, Borch Oliver Street, triq tal-Virtu u allura hawnhekk tkun l-ewwel darba li jidħol fin-Nunzjatura. Rotta numru 3 tkun dik bejn in-Nunzjatura u l-Virtu Ferries Terminal. Minn hawnhekk jgħaddi minn tal-Virtu, Borch Oliver Street, triq Nikola Sawra, Saqajja Hill, Mdina Road, Central Link, Imrieħel Bypass, Marsa Hamrun Bypass sabiex jiġbed lej Bib il-Bombi, triq Sant'Anna, jinżel lejn il-Monument tal-Gwerra, it-tela tal-Kurċifis, Pinto Wharf u jinżel għal Virtu Terminal. Minn hawnhekk imbagħad jaqbad il-katamaran li l-vjaġġ jibda l-ħabta tal-4:10 ta' wara nofsinhar. Rotta numru 4 tkun dik f'Għawdex fejn mill-Imġar jitla' għall-Imġar Road, triq Xatt, Fortunato Mizzi u hawnhekk jibdel minn karozza uffiċjali għal Pope Mobile fejn triq Repubblika, Pjazza Indipendenza, Sir Adrian Dingley, St. Ursula Street, Giovanni Paolo, Pjazza Giovanni Paolo, Arp Street u anke wkoll is-Santwarju tal-Madonna ta' Pino fejn hemmhekk jidħol bil-Pope Mobile. Skużawni. Rotta numru 5 tkun dik mill-Santwarju ta' Pino għall-Imġar li tkun għal-ħabta tas-6:09 neqsin 5 minuti. Jitlaq minn Tapinu, triq l-Arp, triq Sant'Ursula, triq Sir Adrian Dingley, Pjazza Indipendenza, triq Repubblika u hawnhekk jerġa' jibdel il-Pope Mobile għal karozza uffiċjali fejn jibqa' nieżel imbagħad għal Port tal-Imġar. L-Imġar jitlaq għal ħabta tas-7:05 ta' wara nofsinhar fejn imbagħad jasal fil-port taċ-Ċirkewwa kif qedtilkom permezz tal-Gozo Channel bil-bastiment ta' Pino. Rotta numru 6 u allura tkun dik bejn iċ-Ċirkewwa u n-Nunzjatura fir-Rabat li ma rotta tibda l-ħabta tas-7:09 neqsin 5 minuti. Jasal iċ-Ċirkewwa Marfa Road, triq il-Qammieħ, triq Marfa, triq George Borch Olivier, Main Street u Selmun Hill. U allura hawnhekk fil-Mellieħa se jkun qed jgħaddi propju miċ-ċentru tal-Mellieħa biex immorru lejn il-Mistra, ix-Xemxija, ir-roundabout ta' San Pawl il-Baħar, jgħaddi minn Bur Marrat, jgħaddi minn fejn Mount St. Joseph, triq Buqqana, Saqajja Hill, triq Borch Olivier u mill-ġdid jasal in-Nunzjatura. Umbagħad naslu għal ġurnata tal-Ħadd fejn min-Nunzjatura l-ewwel triq u hija l-iqsar triq tkun għal ħabta ta' 8:09 neqsin 5 minuti fejn mill-Nunzjatura jgħaddi għal Virtu Road, Borch Oliver Street, College Street, ċentru tar-Rabat għal Grotta ta' San Pawl. Rotta numru 8 fejn mill-Knisja ta' San Pawl jgħaddi għal Fossos tal-Florjana. Bażikament hawnhekk se nkunu qegħdin ngħaddu mill-ċentru tal-Ħamrun u allura triq il-kbira San Giuseppe quddiem il-Knisja ta' Santa Venera, quddiem il-Knisja ta' San Gaetano u se tkun qiegħda ssir bidla minn karozza uffiċjali għal dik il-Pope Mobile li se tkun qiegħda sseħħ quddiem il-Kappella ta' San George Preka. U mbagħad minn hemmhekk jibqa' sejjer lejn il-Fossos tal-Florjana. L-aħħar
Id-disa rotta mbagħad tkun bejn il-Furjana u n-Nunzjatura jitlaq mill-Fosos jiġbed lejn Marsa Hamrun bypass u mbagħad jgħaddi lejn Centrelink saqqa jaħil Borċ Oliver Street u mill-ġdid jasal ir-Rabat. Ta' qabel l-aħħar rotta tkun dik bejn ir-Rabat u Ħalfar. Prattikament jitlaq mir-Rabat, jgħaddi lejn tal-Barrani, jgħaddi lejn Bir id-Depp, Ar Dalam, Triq Żarenu Dalli, Pjazza ta' Bir Zebbuġa, Triq San Patrizju, jgħaddi minn fejn il-Freeport biex imbagħad hemmhekk naslu fil-laboratorju tal-paċi. Rotta numru 11 mbagħad pratikament tkun l-iqsar waħda jitlaq fis-6:15 mill-laboratorju tal-paċi jgħaddi għat-triq ta' Ħalfar u minn hemmhekk nidħlu għall Ministerial Lounge sabiex mbagħad dosija tiegħu Papa Franġisku nkunu nistgħu nippreparaw għall-aħħar ċerimonja li kif edna tkun għall-ħabta tas-7:15. Naħseb li nistgħu intemmu hawnhekk. Daħħar kumment minn naħa tiegħek? Iva, jiena ningrazzja ħafna il-kull min għet jien bħalissa minn kull qasam biex din iż-żjara tkun tassew żjara li tħalli l-ġid. Tkun sabiħa għalih, għal Papa Franġisku, u sabiħa ħafna għalina. U jinċert li aħna l-koll nixtiequ ħafna li kollu żjara tajba ħafna u li l-ġid ikun kemm dawn il-jumej li jkun fostna u anki wara li jitlaq. Wara li jitlaq ikun ħalla zera hawnhekk żerrija tajba, żerrija ta' mħabba, żerrija ta' tama, żerrija ta' fidi wkoll u lilna jgħinna wkoll bħala poplu biex ngħixu tassew bl-ispirtu tiegħu. Qabel intemmu minn hawnhekk irid nirringrazzja lill-entitajiet kollha li fl-aħħar xahar u nofs prattikament nista' ngħid li ltqajna jekk mhux kuljum kważi kuljum. Sibna l-ħin sabiex nagħmlu din iż-żjara b'mod possibbli organizzata mill-aħjar u allura minn hawnhekk nirringrazzja lill-entitajiet kollha. Qabel intemmu irrid insemmi il-website uffiċjali ta' din iż-żjara u allura hija papafranġisku.mt. L-aħħar informazzjoni se tkun qiegħda tasal ukoll permezz tal-paġna li ġiet maħluqa apposta Pope Francis in Malta u żgur li permezz tal-Istazzjon Nazzjonali u l-istazzjonijiet lokali kollha se tkunu qegħdin issegwu dak kollu li se jkun qiegħed iseħħ minn nhar is-Sibt il-qudiem. It-trasport pubbliku se jkun qiegħed isir se jkunu qegħdin jagħtu servizz aktar frekwenti mis-soltu allura minn hawnhekk l-appelli tagħna sabiex tużaw kemm jista' jkun it-trasport pubbliku speċjalment meta se jkun hemm l-attivitajiet organizzati bħal Belt ir-Rabat anke wkoll fil-gżira ta' Tletoljiet Fawdex. Allura l-appelli tagħna sabiex kemm jista' jkun tużaw it-trasport pubbliku. Il-vapur ta' Għawdex u anke wkoll is-servizz tal-fast ferry se jkun qed jiġi sospiż is-Sibt bejn l-4 u s-7 ta' filgħaxija. Nifhmu li se jkun hemm inkonvenjent anke wkoll għaliex minn kull fejn prattikament se jkun qed jgħaddi l-Papa kif wieħed jistenna l-kooperazzjoni tal-pubbliku sabiex ma jsirx parkeġġ fit-toroq li se jkun qed jgħaddi l-Papa u allura minn hawnhekk l-appelli tagħna sabiex il-pubbliku hemm barra jikkopera ma' kull awtorità. Min-naħa tagħna issa lesti kollox lest prattikament sabiex nhar is-Sibt li ġej fl-10 ta' filgħodu pajjiżna jilqa' waħda mill-isbaħ żjarati li jista' jkollu ż-żjara tal-qdusija tiegħu Papa Franġisku. Grazzi lilkom ilkoll li attendejtu din il-konferenza tal-aħbarijiet u jekk Alla jrid nittamaw li nhar is-Sibt li ġej inkunu nistgħu ngħidu x'mawra sabiħa se jkun qed jagħmel Papa Franġisku fostna l-Maltin.